Audrey Friġġieri hija l-Kummissarju l-ġdid għall-Vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Is-Sinjura Friġġieri hija liema ggradwata fil-psikoterapija tal-familja sistematika b'masters fl-edukazzjoni tal-adulti u qed tagħmel dottorat b'riċerka dwar l-istudenti li jitilqu kmieni mill-iskola u jispiċċaw bla xogħol. Hija wkoll lettur fil-Fakultà tal-Benessere Soċjali fl-Università ta' Malta u kitbet diversi kotba għat-tfal u l-adulti. Is-Sinjura Friġġieri għandha l-kompetenzi importanti, hija persuna li ħadmet ħafna fil-qasam tal-edukazzjoni, għadha qed tistudja fil-qasam tal-familja wara ċertament wara konsultazzjoni mal-Prim Ministru u mal-kollega tiegħi segretarju parlamentari Rosien Kutajjar wasanna l dal-isem u nirringrazzja li jurit l-impenn kollu aċċettat dan l-inkarigu tant importanti biex nelliminaw din il-pjaga soċjali kbira fis-soċjetà tagħna Maltija Wawċija. Il-Ministru għall-Ġustizzja, Ugwaljanza u Governanza Edward Zamit Lewis tenna l-impenn tal-Gvern favur aktar ħidma kontra kull forma ta' vjolenza. Dan fost l-oħrajn billi jsiru aktar kampanji edukattivi u tarfin fl-istess waqt li n-nisa jingħataw l-għodda meħtieġa biex ikollhom indipendenza ekonomika u finanzjarja. Dan għaliex jekk il-mara tibqa' taħdem tkun tista' tieħu deċiżjonijiet għalija u għal ulieda jekk tkun f'sitwazzjoni vulnerabbli. Il-Ministru żied jgħid li bħidma mal-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri se jingħata aktar taħriġ lill-Pulizija biex ikunu aktar effettivi. Barra minn hekk fejn tidħol il-ġustizzja jeħtieġ aktar xogħol biex il-qrati Maltin ikunu aktar effettivi. Hemm bżonn li nżidu il-faċilitajiet amministrattivi anka permezz ta' psikoloġi illi jkunu f'daw il-każijiet hemm bżonn ngħinu iktar li xhieda meta jiġdu f'daw il-każijiet allura qrati iktar sensittivi u qrati iktar effiċjenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.